Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutija jew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li nadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Gloria in excelsis Deo. Domine Filii unigenite, Iesu Christe. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis.
nitolbu. U Alla ħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddisa meta ibnek il-waħdini qabel ma nagħta l-mewt. Ħalla lill-Knisja s-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' għal dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aaron fl-art tal-Eġittu qalilhom: dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lil ġema kollha ta' Iżrael u għajdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bla teba', raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu minn naċ jew mill-mos. Intom iżommuh sal-14 ta' dan ix-xahar. Meta l-ġemma kollha ta' dar Iżrael toqtlu biex jinżlu bejn inżul ix-xemx u dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu jroxxuh fuq il-ġnub tal-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. F'dik il-lejla għandhom jieklu l-laħam mixwi, ħobs bla ħmira u b'ħaxix mor, u tiklu hekk għaddejkom imħażma bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom, u tikluh bil-għaġla. Din il-modija tal-Mulej. Għax dak il-lejl jien ngħaddi mill-art tal-Eġittu nidrob lil kull min hu l-ewwel fost l-imweldin fl-art tal-Eġittu, bnedmin u bejjem, u nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu, jien Jahwe. Id-demm ikun bħala sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu, u jien xħin nara d-demm nibqa' għaddej, u ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nidrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsħuh bħala festa tal-Mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-Mulej. Il-mewt tal-qoddejja
sakrifiċi torrati l-ħajr u jisem il-mulej jinsejja. Intem il-wedi tiegħi lil-mulej u tim il-poplu kollu tiegħu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korintin. Quti, jien irċevejt mingħand il-Mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom, jiġifieri li l-Mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut għall-ħobs u wara li rat il-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata għalikom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi wara li kiel qal: dan il-kalċi u l-patt il-ġdid b'demmi, għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tieklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-Mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-Mulej. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-Mulej, li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. Qabel il-festa tal-Eid, billi kien jaf Ġesu li wassilet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għand il-Missier, u li kien ħab lil tiegħu li kienu fid-dinja ħabbhom għall-aħħar. Kienu qegħdin għall-ikel. Ix-xitan kien ġa webbel il-Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota u daħħallu f'rasu li jittradih. Ġesu kien jaf li l-Missier taħ kollox f'idejh u li hu kien ġie minn għand Alla u kien sejjer għand Alla. Qam minn fuq il-mejda, neħħa l-mantar minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' qaddu. Imbagħad ferra l-ilma fil-lembija u beda jaħsel saqajn id-dixxipli u jixxuttahomlhom bil-fardal li kellu ma' qaddu. Mela wasal fuq Xmun Pietru dan qallu: Int Mulej, taħsil li saqajja? Ġesu jiġbu: Inta lissa ma tafx qiegħed nagħmel jien, tifhmu aktar il-qudiem.
Għallu Pietru, ma jkun qatt li jien taħsil li saqajja. Wieġbu Ġesu, jekk ma naħsillekx saqajk, ma jkollokx taqsam miegħi. Għallu xmum Pietru, Mulej mhux saqajja biss imma jdejja u rasi wkoll. Għallu Ġesu, min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħasel kollu ħlief saqajh, għax hu kollu kemm hu nadif u intom indaf imma mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih, għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Wara li ħaslilhom saqajhom, libes il-mantar u reġa' qgħad fuq il-mejda u qalilhom, tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-Mulej u tgħidu sewwa għax hekk jien. Mela jekk jien li jien il-Mulej u li Mgħallem ħsiltilkom saqajkom, hekk intom għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien tajtkom eżempju biex kif jien għamilt magħkom hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-Mulej. Il-kalċi mbirek u għaxirka mad-dem ta' Kristu. Ikkantajna fis-salm responsorjali ta' din it-tifkira solenni tal-Ikla tal-Mulej. Il-Mulej iddeċida qabel ma miet li il-kalċi tal-Ikla tal-Għajt isir kalċi tax-xirka, kalċi ta' komunjoni, xirka partikolari huwa xirka mad-dem tiegħu stess. Id-dem ifisser il-ħajja. Il-Papa Benedittu 16 fil-ktib tiegħu Ġesu ta' Nażaret meta jitkellem fuq id-dem fit-tradizzjoni ebrajka u anke fit-Testament il-Ġdid ifhemna li d-dem ifisser il-ħajja. Li xerret id-dem ifisser li tagħti l-ħajja. Id-dem ta' Kristu huwa wkoll xirka ma' kejl profond u estrem ta' mħabba. M'hemmx imħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu, għal maħbubin tiegħu. U aħna lek illum niċċelebraw b'mod solenni, nfakru dawn id-deċiżjonijiet straordinarji ta' Ġesu li huma s-sinsla u r-ruħ tal-Knisja. It-twaqqif tal-Ewkaristija, it-twaqqif tas-saċerdozju li jipprovdi l-Ewkaristija u jagħti l-maħfra ta' dnubiet, u l-kmandament tal-imħabba li jiġborhom il-koll. Tajtkom eżempju. Tajtkom fuq xiex timxu. Il-kmandament tal-imħabba il-Mulej isejjaħlu ġdid għaliex il-kejl tiegħu hija storja li qatt ma nstemat li Alla
li sar bniedem imut biex aħna ma mmutux. Li Alla li jsir bniedem ixerred demmu biex bħalma tlabna fil-bidu ta' din il-quddisa aħna jkollna l-milja tal-imħabba u tal-ħajja. Il-ġest li bih aħna se nfissru dan kollu huwa ġest ta' umiltà imma wkoll huwa ġest ta' mħabba. Kif għamilt jien għalinna hekk għamlu intom ukoll. Aħslu saqajn xulxin. Kunu għaddejja ta' xulxin. Il-ħasin tar-riġlejn mhux biss huwa rit imma wkoll huwa stedina biex aħna inkunu nistgħu nagħlqu l-bieb għat-triq u niltaqgħu flimkien bħall-aħwa għall-ikla. Il-ħasil tar-riġlejn kien b'xi mod l-antiporta għall-ikla ta' flimkien. Il-gegruġija, it-trab, il-ħmieġ tat-triq kellhom jinħasslu biex imbagħad kulħadd kien jista' joqgħod flimkien u bidejn u bl-ġlejn indaf jissieħeb fl-ikla tal-komunjoni tal-imħabba. Ġesu jagħti lill-kultura profonda orjentali tal-ospitalità sinifikat ġdid. Għaliex fl-Orjent ma tikolx ma' min inti ma taqbilx miegħu, ma tistidnux għall-ikel. Imma jekk tistiednu għall-ikel, inti tħalt f'patt miegħu, patt ta' lealtà, ta' protezzjoni u ta' mħabba. U l-ikbar tradiment huwa li inti l-ospitalità tbiddilha fi qtil. U għandna ħafna wkoll eżempju fl-istorja ta' din it-traġedja umana ta' tradiment. Ġesu jgħaddi minna wkoll u jaħsel saqajn min kien se jitradih. Jażel li jkun għaddej tiegħu. Jistiednu għall-ikla tal-aħwa, għall-ikla tal-għajt li tiċċelebra il-ħelsien tal-poplu ludi. U fl-istess ħin jistiednu jerġa' jaħsibha. Imma l-Mulej jirrispetta l-libertà ta' kull wieħed u waħda minna. Kull meta tiklu dan il-ħobs u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru l-mewt tal-Mulej sa ma jiġi. Din il-mewt li tatna l-ħajja. Ejjew illum nirringrazzjaw il-Mulej anke wara l-quddisa ikonna l-opportunità nieqfu fis-silenzju qudiem il-preżenza reali ta' Ġesu fl-Ewkaristija biex ngħidulu grazzi. Tal-li hu Alla li sar bniedem iddeċida li jaħslilna saqajna, jippurifikana, iġeddidna, jaħfrilna dnubietna, ħalli bekk jippreparana li nkunu miegħu fil-mejda tal-komunjoni, ta' tqarbin. It-tqarbin li qarribna miegħu u ma' Alla u anke bejnietna. It-tqarbin li ukla tal-qraba ta' Ġesu. Ejjew nitolbu wkoll biex aħna nitalmu minnu ikonna mħabba universali. Il-Mulej fil-ħina tiegħu jibgħet minna mill-kultura tagħna, kull mibeda, kull intolleranza u jagħtina spirtu umli li bih nilqgħu lil xulxin bimħabba, anke lil dawk li ma jaqblux magħna,
jew li m'għandhomx il-kultura tagħna. L-Ewkaristija tisfidana biex nippurifikaw u nwessu l-imħabba tagħna. Natikom kmandament ġdid li tħobbu li xulxin bħalma ħabbejtkom jien.
Dan il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ħasser riġlejn l-Apostli biex jatina eżempju ta' mħabba fil-qadi ta' xulxin, nitolbu bil-ħrara kollha lil Mulej Alla tagħna biex jagħti s-salvazzjoni tiegħu lid-dinja kollha. Għal-mexxejja tal-Knisja. Nitolbu għal-Papa, l-isfijiet, is-saċerdoti u d-djakni kollha biex jifhmu dejjem iżjed li l-awtorità tagħhom hija awtorità li taqdi u tħenn biex tressaq lil bnedmin lejn il-missier. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-mexxejja tal-ġnus. Nitolbu għal dawk li għandhom afdata f'idejhom it-tmexxija tal-ġnus biex jużaw is-seta tagħhom għall-iżvilupp tad-dinjità tal-bniedem bl-imħabba u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-vokazzjonijiet. Nitolbu lil sit il-ħsad ħalli jibgħat ħaddiema qaddisa fl-għalqa tiegħu u jagħtihom il-qawwa, il-kuraġġ u l-imħabba biex ikunu lesti jaħdmu jitfit miegħu għal ġid tal-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal-familji. Nitolbu għal-familji kollha biex fihom dejjem isaltnu l-imħabba u s-sliem u biex fejn hemm id-diffikultajiet jirbħu dejjem l-istima, ir-rispett u l-ħeġġa l-għaqda. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għal dawk li huma traduti minn ħbiebhom. Nitolbu għal dawk li qegħdin isofru inġustizzji minħabba tradiment ta' min huwa għażiż għalihom biex huma wkoll ikollhom il-ħila jaħfru u jpattu għad-deni bil-ġid. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għalina l-koll. Nitolbu għalina l-koll biex dan il-misteru tal-għid li qegħdin niċċelebraw f'din is-sena ikun sinjal qawwi fil-ħajja tagħna u jagħtina l-qawwa biex fuq il-passi tal-imgħallem tagħna inħennu għal xulxin bl-istess ħniena li naqilgħu mingħand il-missier. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna li għallimtna li fil-preċett tal-imħabba jinsabu miġbura liġi kollha u l-profeti. Il-qattalb tagħna għal ħtiġijiet tad-dinja kollha. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixra, għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tassew mulej missir għaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna, li dejjem u kull imkien inroddu lek ħaj bi Kristu Sidna. U l-qassis tassew u ta' dejjem waqqaf għamla ta' sagrifiċċju li jibqa'. Kienu l-ewwel li offrilek li l-unnissu bħala l-vittma salvazzjoni tagħna. U rrid li b'tifkira tiegħu nibqgħu nagħmlu din l-offerta. Meta niklu l-ġisem tiegħu issagrifikat għalina, aħna nimtlew bis-saħħa. U meta nixorbu demmu mxerret għalina, nindafu minn ħtijitna. Għalek mal-anġli u mal-arkangli, matroni u mad-dominazzjonijiet, ma' kollha tal-eżerċti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla edan. Missier ħanin miċċo kontana nitolbu
bibnek Ġesu Kristu Sidna, ilqaw birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhom nok l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika, għatija slim, ħarisa, għaqqada u mexxija mad-dinja kollha. Flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, miegħi qaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha li ħadnu u jistqarru il-fidi vera u kattolika li għaddewna l-Apostli. Ftakar Mulej fil-qaddejja tiegħek u f'daw kollha li hawn madwarna, inti raf tajjeb il-fidi u rabta tagħhom miegħek għalihom aħna nofrulek u ma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju tal-ifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom, jaqilgħu s-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw u ma jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Imseħbin mal-Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-jum qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu ingħata għalina, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża Dejjem Verġni Marija, Om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp, tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija u tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-merti u t-talb tagħhom għejna f'kollox u ħarisna. Ilqa nitolbuk Mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Aħna nofru ilek f'ġieħ il-jum li fih Sidna Ġesu Kristu tal id-dixxipli tiegħu is-seta li jċċelebraw il-misteri tal-ġisem u d-dem tiegħu. Sedda ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-magħżulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek u wettaqa qaddisa il-qaħħa biex isir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għas-salvazzjoni tagħna u ta' kulħadd, jiġifieri f'dan il-jum, ħalħobs li dejn qaddisa u mbierka tiegħu, refajneh lejn is-sema, lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-Ikla ħadan il-kalċi għażiż fl-idejn qaddisa u mbierka tiegħu, reġarat il-ħajr, birek, tal id-dixxipli tiegħu u qal. Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk Mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluħ glorjuż tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf
mill-ġid li inti stess tajtna, vittma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixħed fuqhom ħarsa ta' tjiba u slim, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġustijek Abel, il-sagrifiċċju ta' missierna Abram, u sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-kbir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk Alla li tista' kollox, għamel li l-anġlu qaddis tiegħek iwassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-demm imqaddes ta' ibnek nimtlew kull barka u grazzja tas-sem. Ftakar ukoll Mulej fil-qaddejja tiegħek li telqu qabilna bis-sinjal tal-fidi li ħadu fil-Magħmudija u qegħdin jistrieħu fir-raqda tas-slim. Ħenna lihom Mulej u għati lilhom u lil dawk kollha li jistrieħu fi Kristu il-għena, id-dawl u s-slim. L-inna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek. Għatina sem fix-xirka tal-qaddisin apostli u martri tiegħek. Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazzju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Agnese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha. Daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna, iżda l-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih Mulej dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, dbirku u tqassmu lilna. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek ħalla missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fi tieba u l-ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fija, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Peccata mundi
danu l-ħaruf tal-la, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistgħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infedha.
nitolbu. Għatinu Alla li tista' kollox, li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistoqilna nissieħbu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kemm infakkarkom li għada il-ġimgħa l-kbira, ċelebrazzjoni liturġika tal-mewt tal-Mulej Ġesu tibda fit-3:30 ta' wara nofsinhar. Imbagħad is-sibt bil-lejl għamlu tifkira mhux tifkira ma' ċelebrazzjoni ta' ferħ fil-qawmin tal-Mulej u ċelebrazzjoni tibda fit-8 ta' filgħaxija. Napprezza ħafna jekk dawn il-kodba inħalluhom hekk joġobkom fuq is-siġġijiet. Dawn biex nużawhom għal-liturġija mhux biex naħduhom bħala souvenir. Dawn inħalluhom hekk joġobkom fuq is-siġġijiet. Grazzi ħafna.
Allora il Monsignore. نحن شاوك يوم ماشي ملا تنبيوت